maħrubi lena l-mulej. Alleluja, alleluja. Amen, alleluja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-kol. Il-ferħ tal-Eid f'dan it-tielet ħadd iwaslilna messaġġ ta' tama. Dan il-ġisem tagħna li jmut ma' Kristu għad jgħix. Issa li tħallna f'dan is-santwarju għażiż, ejjew nidħlu fina nfusna u nitolbu lil Mulej jaħfrilna dnubietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emil billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Flimkien, glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini, Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf ta' bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek l-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu u Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żogħżija mġedda ta' ruħu biex kif insebbaħtna u ferraħtna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni, hekk b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmin mill-imwiet bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarrim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru qal lill-poplu: Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob, Alla ta' missirietna glorifika lil qaddej tiegħu Ġesu li intom ittradejtuh u ċħadtuh quddiem Pilatu għalkemm dan kien qataħħa li jitilqu. Intom ċħadtu il-qaddis u l-ġust, tlabtu l-ħelsien ta' wieħed qattil u qtiltu lill-awtur tal-ħajja. Imma Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna xhieda. Issa ħuti jien naf li kemm intom u kemm il-kapijiet tagħkom għamiltu dan għaliex ma kontux tafu. Imma bekk Alla temm dak li hu kien ħabbar sa minn qabel f'hom il-profeti, jiġifieri li l-Messija tiegħu kellu jbati. Indmu mela u erġgħu lura minn nubietkom biex jinħafrulkom. Il-kelma tal-Mulej, roddu ħar lill-Alla, salm risponsorjali, ixħed fuqna Mulej id-dawl ta' wiċċek, ngħidu flimkien, ixħed fuqna Mulej id-dawl ta' wiċċek. U ġibni meta nsejjaħlek, Alla tal-ġustizzja tiegħi, oħroġni fil-wisa meta nkun imdejjaq, ħenna lija u isma' talbi, ngħidu flimkien, ixħed fuqna Mulej id-dawl ta' wiċċek. Kunu għafu li l-Mulej wara tjiba kbira miegħi. Jismani l-Mulej meta nsejjaħlu, ngħidu flimkien, ixħed fuqna Mulej id-dawl ta' wiċċek. Ħafna jgħidu, min jurina r-risq? Ixħed fuqna Mulej id-dawl ta' wiċċek. Nimtet u norqod minnu fih fis-sliem. Għax int waħdek Mulej fis-sott tqiegħdni, ngħidu flimkien, ixħed fuqna Mulej id-dawl ta' wiċċek.
Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Uliedi, dan qiegħed niktibulkom biex ma tidinbux. Imma jekk xi ħadd jidneb, aħna għandna difensur quddiem il-Missier, lil Ġesu Kristu, il-Ġust, u hu iħallas għal dnubietna, mhux għal tagħna biss, iżda wkoll għal dawk tad-dinja kollha. U b'dan nafu li narfu l-Ġesu jekk inżommu l-kmandamenti tiegħu. Min jgħid jiena nafu u ma jżommx il-kmandamenti tiegħu hu giddieb u l-verità mhijiex fih. Iżda kull min iżomm il-kelma tiegħu fih hemm tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Il-kelma tal-Mulej. Nroddu ħajr lil Alla bil-wieqfa. Alleluia, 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 alleluia. Mulej Ġesu fissrilna l-Iskrittura, ħeġġilna qalbna int u tkellimna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien iż-żewġ dixxipli li reġgħu lura Ġerusalemme minn Emmaus kienu qegħdin ittarfu lil 11 lil dawk li kienu magħhom xi ġralhom fit-triq u kif kienu għarfu lil Ġesu fil-qsim tal-ħobs. Kif kien għadhom jitkellmu Ġesu innifsu waqaf nofshom u qalilhom Isliem għalikom. Huma twerwru bil-biża' ħasbu li qegħdin jaraw xi fantażma, iżda qalilhom għaliex tħawattu? Għaliex da tħassib kollu f'qalbkom? Araw idejja u riġlejja jiena hu. Missuni u ifmuha li l-Ispirtu m'għandux laħam u għadam bħalma qegħdin taraw li għandi jien. U għaw jgħidilhom dan u rihom idejh u riġlejh. Iżda bil-juma fil-ferħ tagħhom kien għadhom ma jridux jemmnu u baqgħu mistaġba qalilhom għandkom xi ħaġa għall-ikel? Huma resqulu qudiemu biċċa ħuta mixwija u ħada u kiela qudiemhom. Imbagħad qalilhom meta kont għadni magħkom qedtilkom dawn il-kelmiet li jeħtieġ li jseħħ dak li fuq jinkiteb fil-liġi ta' Mosè, fil-profeti u fis-salmi. Imbagħad fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura u qalilhom hekk kien miktub. Il-Messija ibati imma fit-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema għal maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha u intom xut ta' dan. U wara jien se nibgħat fuqkom lil dak li wieħed missieri imma intom ibqgħu fil-belt sa ma Alla lilkom ikun libbiskom bil-qawwa. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Iż-żmien li fih qalbna, il-ħajja tagħna għandha timtela bis-sens
direzzjoni. Fuq kollox, il-paċi. Ir-rakkont tal-lum qed ilaqqana ma' 3 mumenti li ġraw fi ftit sigħat meta Ġesu jidher. Issa m'hemmx biss 12 jew l-Apostli, imma hemm magħhom dawk iż-żewġ dixxiepli u xi nies oħrajn li diġà raw il-Ġesu. U Ġesu jidħol f'nofshom u l-ewwel tislima tal-għid tal-irxoxt hija il-paċi magħkom. U din il-paċi għalfejn għandha timlilna l-qalbna bis-serenità jew bil-ferħ. Għaliex? Għax illum il-kelma talla ħadd irrispondi għal ħafna domandi li għandu l-bniedem. Meta l-bniedem jibda jirraġuna, jibda jgħid imma jien minn ġejt. U jibda jgħid imma għalfejn qegħdin hawn. Jiġifieri aħna fejn sejrin, mela minn ġejjin, għalfejn ġejna maħluqin. Hija domanda li l-bniedem jemmen u ma jemmenx, ngħidula problema eżistenzjali, jagħmel dit domanda. Illum Ġesu billi qed jerġa' jidher b'ġisem li ma jbatix, imma l-ġisem li għandu l-marki ta' dak li għadda minnu, it-toqob tal-imsiemer, id-daqqa tal-anza, il-pjagi fir-riġlejn u fl-idejn, irid iwasslilna messaġġ. Aħna x'ngħidu? Fader ħadd ma maru ġie. Aħna x'ngħidu? Wara dil-ħajja m'hemm xejn. Aħna x'ngħidu? X'nistgħu nagħmlu biex insalvaw? Aħna x'ngħidu? Nifirħu għal Ġesu li ħalla l-qabar vojt, imma missieri li miet x'sar minnu? U jien bqajt armla, ir-raġel x'sar minnu? U kellna tifla żgħira mititinna x'sar minnu? X'niġu nagħmlu hawnhekk? Għalfejn qegħdin, għalfejn sejrin? Ġesu illum jirrispondi għal dawn id-domandi kollha. L-ewwel nett, aħna mdawrin b'kultura li lil-ġisem tagħmillu l-ħsara. Aħna faċilment nimirdu, aħna faċilment nitħawdu il-moħħ kif rajna llum, aħna faċilment naqgħu f'ħafna biża kif rajna fil-Vanġelu tal-lum, l-inċertezzi. Il-bniedem u minnu isaqsi u jgħaddi minn dan. M'hemmx għalfejn tkun taf ħafna skola. Għaliex aħna nsalvaw fi żmien. Kristu daħal fi żmien tiegħek il-ftit snin jew ħafna li għandna hawnhekk, u f'dawk is-snin irid isalvana, imma kif isalvana? Permezz ta' dan il-ġisem. Fraġli, rabtulu miegħu ID card biex huwa uniku, għandek numru, marbuta miegħu hemm storja li għandha bidu se jkollha tmiem fuq dil-art, u hemm ukoll esperjenza unika, int m'intix bħal ħadd ieħor, Alla ħalqek uniku, bi storja unika. U allura aħna destinati li nispiċċaw, aħna destinati li din l-istorja kollha tejb fix-xejn. Jekk irridu nħossu l-ferħ tal-għid, aħna ngħidu Alla huwa mħabba. U l-imħabba ma tmutx, għax Alla ma jmutx. U din l-imħabba minnha minna Alla libbisna bija. Smajnija fl-aħħar tal-Vanġelu. Ibqgħu hemmhekk x'ħatilbsu b'dik il-qawwa u x'inhi l-isbaħ libsa? Hija l-qawwa tal-imħabba. U fejn iferu tal-imħabba? Tafas buttuna il-marelli. Ġlied oħra. Il-marelli spiċċajna l-qorti. Il-marelli kien għawwedewwa. Il-marelli niżel għalhem il-karozza. Il-marelli s-suq tal-prostituzzjoni u l-pornografija mhux sfruttar tal-ġisem u l-vjolenza domestika min refa' jdeh u min ubra skruplu u min il-ġisem skjafizzat. Għamilna tant pass il-qudiem u l-passjonijiet kaxkruna u l-ġisem u l-bniedem jibda jmut ta' 16,
jew bitrapp abjad, jew b'xi ħxejjex oħra, jew bl-alkohol, imma donnu ma baqax ħajja naturali u l-klima wkoll saret velenuża u il-mart żdied u l-istaġuni qallibnihom u d-dinja żbilanċjat ruħha. U allura kollox jitkellem minn mewt. Il-bogħod, l-aħbarijiet ma jitkellmu fuq ċerti affarijiet, imma aħna skjavi. Aħna skjavi u Ġesu llum qed jgħidilna attenti. L-ewwel nett qed jagħti d-dinjità lill-ġisem. Il-ġisem. Alla ħa ġisem f'Ġesu biex jagħti dinjità lill-persuna tagħna. Aħna l-iktar li nweġġgħu fl-istorja tan-nies, fil-personalità jew l-persuna tan-nies. Araw x'kapaċi nagħmlu bil-bullying kemm iweġġgħu nies. Araw x'kapaċi nagħmlu fuq ċerta pressjoni jew aggressjoni kemm jimirdu nies fil-fraġilità tagħhom. Ġesu llum qed jagħmlilna kuraġġ illi l-ġisem tiegħu li rajnieh minn xhur u wiċċu ma jintarafx issa huwa glorjuż. U xejt l-Atti tal-Apostli kapitlu 3 li huwa l-istess awtur tal-Vanġelu, dak li ġie Malta huwa l-istess wieħed li qed jikteb dawn iż-żewġ biċċiet. L-ewwel qari l-Atti tal-Apostli u dak li ġie ma' San Pawl Malta qed jikteb ukoll il-Vanġelu. U qed jgħidilna propju isma' dak li intom qtiltu Alla qajmu. Dak li intom qtiltu imma aħna ma konniex hemm. Toqtol f'qalbek lill-Alla meta ma jkollokx paċi. Min seraq u qarraq, min qatel u għaffeċ, qatt mu se jkollu paċi qabel ma jindem. Min il-sin u itwal minnu, għandu stonku jesa ħobża u kelma ma jesaħħiex biex iwaġġa l-martu jew ir-raġel. Hemmhekk qed joqtol. Għandu mod kif joqtol. Intom qtiltuh. X'immur nagħmel il-Knisja? Intom qtiltuh. Qed narawh. It-trend tal-knejjes jiżvojtaw. Intom qtiltuh. Dal-ferħ warrabtuh. Dil-għażla ma tajtux il-priorità hemm tan. Niġi bżonn xi ħaġa mbagħad nirrikorri għal xi qaddis. Forsi mmur sa tapinu imma mhux l-għażla ta' qalbi u ta' ħajti u ta' dik l-imħabba li ma tmutx u ta' dik l-imħabba li qiegħda tmexxini. U allura hekk illum ejjew nirriflettu dal-ġisem li huwa prezzjuż x'qed nagħmel minnu. Dal-ġisem li Ġesu qed jgħidilhom ejjew waraw huwa l-ġisem ta' kull bniedem għax permezz tiegħu dal-ġisem li mbagħad ħajinbidel bħal żerrija li titpoġġa taħt ħamrija imma s-siġra li titla għalkemm ma tintarafx minn din tkun ġejja. U dak li se nkunu għalkemm se jkun differenti għax ma jbatix u ma jibkix imma minn diż-żerrija ġej. Miż-żerrija tat-tama li tpoġġit fina fil-magħmudija. Miż-żerrija tat-tama li titpoġġa fina kull meta nhar ta' ħadd naqsmu l-ħobs u nirċievu l-Ewkaristija. X'ma narafx imbagħad jekk tapinu għaw xi ħaġa importanti huwa dak il-kwadru. U dak il-kwadru waħdu il-Madonna tirrispondi għal dawn id-domandi li hemm barra qegħdin ngħidu mhux Alla il-bowt aħna messejna s-sema bidejna x'nabbuh, warbuh, siktuh, nessuh. Aħna l-Allat naduraw il-flus, naduraw lilna nfusna, naduraw stil ta' ħajja ta' ġisem illi għalkemm nafu li se jispiċċa għamilni ħalla. U ninżlu nadurawh. Mhux Dio, il-jien, mhux Alla. U l-dinja infixlet. U dak li jusew għamlitu ħażin u tistħis semmieħ minn għalina. U dak li hu ħażin inċab xpulu. Biex imbagħad il-qalb titbattal u mħabba vera ma jkunx hemm. U intom tgħidu imma x'qed jiġri? U l-Madonna tapinu minn dak il-kwadru qed turina lil qabar vojt.
il-ġisem tagħha is-suwa sabiħ huwa glorjuż, 3 ijiem, 3 Ave Marijiet, għax dal-ġisem u Ġesu biss jifraħ u Marja biss imtella s-sema, il-mejtin tagħna wkoll, il-mejtin tagħna wkoll. Imma x'għandna bżonn? Dak li hemm ibqgħu hawn għalilhom, imma tirċievu l-qawwa. U x'inhi dik il-kelma qawwa? U għalhekk iż-żmien tal-għid huwa prezzjuż. Dik il-kelma qawwija l-Ispirtu Santu. Ħanispiċċa. Għandkom friġġ u freezer u x'hekk. U mimliem xi ħaġa tal-ikel, mhux bħal tal-missjoni, laqqas friġġ m'għandhom. Aqelgħu il-plak u iftaħha wara 3 ijiem. Hekk jiġrilu minn ma jħux il-qawwa tal-Ispirtu. Imut ta' 16 minn ġewwa għax mingħajr imħabba. Ara x'riħa jkun hemm u tinduna x'qegħdin ngħixu hawn barra. Illum il-Madonna ta' Pino qed tgħidilna jien qiegħda biex ngħidilkom li hemm ħajja wara dil-ħajja grazzi għall-Ibn li qam mill-imwiet. Il-Madonna ta' Pino llum qed tgħidilna jien qiegħda biex ngħidilkom tisfruttawx, tfottux il-xulxejn fil-ġisem ta' xulxejn, irrispettaw id-dinjità, id-dritt, is-sabiħ ta' kull persuna maħluqa. Ġbija t'Alla. Alla li ma jmutx, aħna ma mmutux, Alla li huwa mħabba għax li mħabba ma tmutx. Imma fuq kollox, hekk il-Madonna qed tgħidilna llum minn dak il-kwadru għatu sens il-ħajjitkom. Billi llum stess titilfux minuta waħda. Apprezzaw lilkom infuskom u ta' madwarkom u l-ħolqien, imma fuq kollox tmutux mingħajr Alla, tgħixux mingħajr Alla, tagħmlux ta' birruħkom li tistgħu tgħaddu mingħajr Alla. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Issa ħanistqarru l-kredu attenti għall-aħħar biċċa. Fejn aħna ngħidu nemmnu fil-qawmien tal-ġisem, jiġifieri aħna nemmnu fil-qawmien tal-mejtin. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-Missier qabel u f'kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin għall-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum u mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja għażmin li ġej. Amen. Irresqu issa t-talb tagħna. Hekk nirringrazzjaw lill-Alla li qed jagħti lill-Knisja f'Malta 4 djakni ġodda. Nitolbu għad-djakni għal dawk li se jiġu ordnati saċerdoti u fuq kollox nitolbu għal vokazzjonijiet biex ir-raj tajjeb jibqa' jagħti lill-Knisja tiegħu raja skont qalbu. Nitolbu is-semana il-familji li qed jgħixu l-esperjenza tal-mewt fl-infedeltà, fl-iskjavitu, fis-swat, pornografija, il-prostituzzjoni, biex hekk il-mulejja tina permezz ta' Omna Marija li napprezzaw dan il-ġisem fraġli kemm hu fraġli, imma li se jibdel ħajjitna f'eternità.
nitolbu, ismana. Id-dinja tinkwetana, aħna ma nistgħux nagħmlu ħafna quddiem x'jiġri fl-Iran, jew x'jiġri f'Teheran, jew x'jiġri f'Iżrael, jew x'jiġri f'Gaza. Imma min għandu rasu fuq għonqu jaf li qegħdin nilagħbu ma' buttuni perikolużi ħafna. Ejjew nitolbu għal paċi fil-qalb minn das-santwarju, paċi fil-familji fejn hemm l-inkwiet, il-ġlied, u fuq kollox biex id-dinja ma tibqax sejra għal ġol ħajt. Nitolbu il-mejtin tagħna, it-tama li għad jgħixu, hekk tama li għandha toħroġ minn das-santwarju ta' Pino, hemm ħajja wara dil-ħajja. Aħna maħluqinx bija Alla, hekk biex il-Madonna kull min iżur dan il-post ta' għażiż ta' teħdin it-tama li d-dinja tant għandha bżonn qabel timrat u timrat spiritwalment. Nitolbu, ismana, fiskiet nagħmlu t-talba tagħna. Namlu talba speċjali għal-retturi ta' dan is-santwarju fosthom Dum Beneditt illi qed jiċċelebra 66 sena ta' kemm ilu saċerdot li l-Madonna sejħitlu biex l-Awstralja Bacchus Marsh ġewwa Melbourne iwassal id-devozzjoni tal-Madonna li telqet hawn, Madonna ta' Pino. U llum imorru nies mid-dinja kollha. Ejjew intolbu l-Madonna hekk għalih għal-vokazzjonijiet għall-imħabba lejn is-santwarju hekk biex aħna wkoll nġibu ħafna qlub lejn il-Madonna. B'din it-tama ta' ħajja oħra, niġbru t-talb tagħna, resqu t-talb tagħna minn idejn Marija, l-om ħelwa tagħna u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla. bil-wifqa u nkantaw flimkien. Alleluja, alleluja, alleluja. It-tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Il-qamu lej l-offerti tal-Knisja ferħana, għatija li tgawdi lena ta' dejjem, int li tant għamilt maħħa biex tifraħ bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna. Dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Imma b'ferħa akbar inxandruha f'da żmien fih ġis-sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. Wara s-sagrifiċċju u l-mewt tiegħu fuq is-salib huwa qam biex ma jmutx aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja joffrilek lilu nnifsu għalina. Jaqbes għalina quddiemek bħala l-avukat tagħna għalhekk mal-anġli u l-qaddisin naqsmu dal-ferħ tal-għid u flimkien bil-qalb intennulek Qaddis. Ismewitu l-art imbirek minn ġej fisem il-mulej. Qaddis tassew int mulej
intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw minn rajħi bati għal-ħobs radd il-ħajja qasa tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerad il-ħajr tali disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, ixandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, ixandru bil-ferħ il-qawmin għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax f'dan il-jum qaddis tiegħek li fih infakru r-rebħa fuq id-dnub u fuq il-mewt intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Ftakar mulej fil-Knisja kollha imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-mejtin tal-familja Vella, Carmena u Leli. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebr tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbu katililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull den jatina fit-tieba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u maħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li qed l-Apostli qed tgħidu lilna nħallilkom islim nagħtikom il-paċi tiegħi tħarix lejn dnubietna. Ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek għad jaslimu l-għaqda li jintrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi l xulxejn. Nibqgħu bil-wifqa u ngħidu bil-qalb flimkien. Ħaruf tal-Alla
danu Ġesu, il-ħaruf Talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej.
Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu fit-tiba tiegħek mulej ħares lejn dan il-poplu bħal moġbok iġġeddu bil-misteru tal-ħajja ta' dejjem għatih li jasal għal qawmien mill-imwiet ġisem imsebbaħ bin-nuqqas tat-taħsir bi Kristu Sidna. Amen. Ek nixtieq nawguralkom ġurnata tajba. Kif tafu fl-aħħar tal-Qudiesa ngħidu 3 Ave Marijiet għaw ħafna minnkom ikollhom intenzjoni għalfejn jiġu jitolbu tapinu u llum se jiġu ħafna nies u jitolbu f'riġlejn il-Madonna u jgħidulna jitolbu għalina. Ejjew nżommu propju dak li ħareġ minn hawnhekk, id-devozzjoni ta' 3 Ave Marijiet lill-Madonna kif talbet bħala tama kbira li lien mill-mewt, ħajja wara ħajja, il-ħajja oħra li qatt ma tintemm. Ir-rettur tas-Santwarju Dun Gerard ifakkarna li għandna bżonn xi persuni volontiera biex jgħinu fil-ġranet tas-sajf ħalli jkunu jgħinu biex tinżamm id-dekor fl-ilbies ta' dawk li jidħlu fis-santwarju. Qegħdin infittxu wkoll persuni biex jgħinuna ħalli jinfetaħ il-mużew tad-dar ta' Karmni Grima. Min jista' jgħin kellmu lir-rettur jew lil xi saċerdot. Fit-3 Ave Marijiet tal-aħħar nitolbu wkoll għal das saċerdot mill-Arb li għal ħafna snin kien ir-rettur hawnhekk, Dun Beneditt Camilleri li qed jiċċelebra 66 sena saċerdot għal grazzja talla u wkoll għandu il-birthday. Bambin taħ il-grazzja li jara 94 sena ta' ħajja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Il-mulej ma'kom, iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.